4 veterinarji ġodda nataw il-warrant biex ikunu jistgħu jipprattikaw il-professjoni tagħhom f'pajjiżna. Il-professjoni ta' veterinarju hija fundamentali għal pajjiżna hekk kif dan ix-xogħol mhux biss jibbenefikaw minnu dawk kollha li għandhom xi annimal domestiku. Dan hekk kif li kelli jiġi mill-annimali wkoll jiġi ttestjat mill-veterinarji biex jiġi stabilit jekk hux tajjeb għal konsum. Il-President tal-Kunsill tal-Kirurgi Veterinarji, Dr. Gerrit Grech, saħaq li għalkemm studenti Maltin ma jistgħux jiggradwaw f'din il-professjoni mingħajr ma jħallu xtutna, l-interess f'din il-professjoni qed ikompli jikber. Min-naħa tal-Kunsill tal-Kirurgi Veterinarji nipproċessaw f'sena medja ta' 45 warrant. Ġifieri għandna daw il-45 studenti, forsi jkun hemm minnhom ikunu ġew gradwati jaħdmu pajjiż ieħor, però fejn jekk wieħed iqabbel l-istatistika ta' 10 snin ilu fejn qabel konna nipproċessaw forsi warrant wieħed fis-sena. Jew anki tnejn, mbagħad jsiru tnejn fix-xahar, tlieta fix-xahar u wasalna f'lott ta' xejn kbir issa. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera għalli ħares il-qudiem lejn dibattitu dwar il-possibilità li l-qudiem il-kors ikun offrut lokalment. Is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri għalli bħalissa għaddejjin diskussjonijiet biex tiġi eżaminata l-possibilità li tingħati iżjed għajnuna l-istudenti Maltin li jitħajru jidħlu f'din il-professjoni. Qegħdin bħalissa nistudjaw kemm il-Ministeru u s-Segretarijat li jien responsabbli minnu flimkien mad-Dipartimenti tal-Edukazzjoni sabiex nara possibilitajiet jeżistu sabiex dan il-kors inkun nistgħu nagħtu għajnuna anke lill-istudenti sabiex inħajruhom aktar jattendu għal korsijiet bħal dawn għal dawn id-degrees għal dan il-professjoni illa li nafu li preżentament sabiex studenti lokali isiru veterinari ħafna drabi jkollhom isifru barra u jistudjaw barra.